Illum id-dinja qed tiċċelebra l-akbar festa tal-Knisja Kattolika, l-Għid il-kbir li tfakkar il-qawmien mill-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. One News iltaqa' mal-Arċisqof Emeritu ta' Tirana George Frendo li tkellem magħna dwar is-sinifikat tas-simbolu tal-blandun u xi jfisser il-bajt tal-Għid. Monsinjur Frendo spjegalna s-simbolu tal-blandun fl-Għid il-kbir. Il-blandun jinxtel fil-vġieli tal-Għid qabel ma tibda ċelebrazzjoni, fil-bidunet ta' ċelebrazzjoni ta' Sibt il-Għid. U huwa simbolu ta' Kristu bħala dawl. Jinxtel qabel ma jidħol fil-Knisja. U fil-Knisja jkun hemm id-dlam. U allura f'dak id-dlam jidher id-dawl ta' dan il-blandun, ta' din ix-xema. Hija simbolu ta' Kristu xuxtat illi huwa d-dawl tad-dinja. Dinja r-rabta tal-blandun mal-Għid. U li jibqa' dan il-blandun jibqa' fuq il-presbiterju ħdejn l-artal ġifieri sa Għid il-50. L-inżul tal-Ispiritu Santu fuq l-Apostli 50 jum wara l-Għid il-kbir. Il-bajt tal-Għid huwa sinonimu wkoll mal-akbar festa tad-dinja. L-Arċisqof Emeritu ta' Tirana l-Monsinjur Frendo tagħna spjegazzjoni ta' dan ukoll. Rabta interessanti ferm għaliex il-bajda hija ħaġa magħluqa u xekk. Imma minna joħroġ il-fellus. U għalhekk il-bajda tal-Għid hija simbolu tal-qabar ta' Kristu. Li minna ħareġ Kristu ħaj, Kristu xuxtat. Il-bajda hija ħaġa tant magħluqa u ġeru, dik il-qoxra, ma madana kollu fiha hemm ħajja ġdida. Kristu xuxtat huwa din il-ħajja ġdida.